taħsbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik laqqas idea, dik tgħix kemm tħoff tiftaħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik flok tfarfar l-amara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u bagħednuma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żo, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Karmenu, it-tifel li sar poeta. X'kien ħobb jaqra l-aktar? Dunkarm kien ħobb jaqra u jitħarreġ dwar kittieba kbar li kienu jispirawh fil-kitbiet tagħhom. Beda jsir jaf dwar nies fl-istorja li ħadmu għal Malta u li mietu għal pajjiżhom. Il-ħajja mhux ferħ biss fiha. In-niket żar lil qassis mill-ġdid. Meta Dunkarm kellu 28 sena, mietet ommu. Din it-telfa kienet kifra kbira wisq għall-qassis li minn dejjem kien qrib tommu. Aħbar oħra li lil Dunkarm laqtitu bħal sajjetta fil-Bnazzi kienet li ma setax jibqa' jgħallem fis-seminarju, il-post fejn qatta mument sbieħ minn ħajtu. Wisq aktar ħassa issa li ma kienx hemm ommu twensu u tgħadru. Dunkarm imur joqgħod il-belt. Mar jgħix il-belt. Hemmhekk sar midħla tan-nies u tal-post. Madankollu il-belt mimlija bil-bini. Xejn ma kienet taqbel mal-ftuħ ħarjus ta' ħaż-żebbuġ. Hawn ħass mill-ġdid il-firda mill-kampanja u minn is-sempliċi li trabba magħhom. Dunkarm jibda jikteb bil-Malti. Darba minnhom iltaqa' ma' żewġ tiħbieb kbar tiegħu li ħajruh jibda jikteb poeżiji bil-Malti. Tiktbilna poeżija Dunkarm? Staqsew dawn iż-żewġ tiħbieb. Kien hawn li Dunkarm warrab il-lingwa Taljana u beda jikteb bil-Malti. Il-sien Art Welidu. Mar id-dar u wara li qatt jaħseb ftit, kiteb l-ewwel poeżija tiegħu bil-Malti quddiem xbija tal-Madonna. Kienet is-sena 1921. Ħanaqraħilkom il-poeżija. Quddiem xbija tal-Madonna. Hekk kont sabiħa meta rajtek darba, f'ħolma fil-għena ta' żurija tiegħi. Kont rieqet waħdi f'sodda ċkejkna mwarba u int mis-sema nżilt u qatt ftit miegħi. Sbieħ il-jum, ejb ix-xemx, flimkien imxierka, m'għandhomx lewn ħelu bħal wardiet ħaddejk, tisboq kull dija ta' smewwiethom birka, il-leħħa fżina minn taħbub għajnejk. Wara li tbexxaq fiż-żernieq ta' Mejju, tixbaħ id-daħka ta' xoftejk ħanina, fil-ħin li miegħek tħaddan tfajjel ħlejju, il-kbir feddej li bata u miet għalina. Għajnejh miksura f'nasa ħimda, iserraħ, ġesu fuq sidrek ir-ras tiegħu żejra. Min qalbu għal qalbek ġiet is-sema jferraħ, madwarek l-anġli bqima jħarsu bejra. Imbirka lit illi pinġietek, dija, serqet lil kwiekeb, ġmill il-wart tal-ġonna u bih libbistek b'kull ħajr mimlija. Sultana ta' smewwiet ħelwa Madonna. Hekk kont sabiħa, jien niftakar sewwa, meta fil-ħolm ta' żuriti l-maħtek. Tajnejk ta' fommok kienet din il-ħlewa u jien fimħabti bl-isem Tom sejjaħtlek. Sabiħa dil-poeżija. Il-poeżija ta' Dunkarm. Dunkarm baqa' jikteb bil-Malti u ħaddem il-sien Art Welidu biex juri kemm kien kburi li hu Malti u kemm seta' jesprimi ruħu tajjeb bih. L-imħabba li kellu għal ommu spiss narawha f'ħafna mill-poeżiji li kiteb. Il-versi tiegħu kienu jesprimu wkoll l-imħabba li kellu lejn in-natura u l-ambjent fejn trabba. Issa sew, ħammur.